Kull fejn indawwar wiċċi Ġesu, nilmaħ it-tebtib tal-bozzozz. Nilmaħ tiżjin il-ellex, nisma' mużika ferriħija li tpaxxi lil widnejja. Nara presepi mimlijin pasturi ta' kull daqs u għamla. Fit-toroq nara n-nies mitlufin f'dadija ta' xiri sfrenat. Kulħadd jiġri lemm u lawn biex jilħaq l-aħħar u l-aħjar mudell ta' mobile, l-aħħar logħba tal-PlayStation, l-isbaħ ħwejjeġ. Il-ħoss tal-cash register ma jaqta' xejn u l-flus deħlin gelgul fil-bwiet tal-bejja. Imma mulej, dan mhux biex niċċelebraw il-birthday tiegħek. Wara kollox kulħadd jieħu gost jara lil min jiċċelebra u jawguralu fil-birthday tiegħu, mhux hekk? Imma mulej, inti fejn tinsab f'dan kollu? Tinsab fit-tebtib ta' dwal? Tinsab fit-tiżjin laq? Le mulej. U x'inti bħalissa tinsab f'qalbi fejn għadek kif ġejt. U ta' din il-preżenza tiegħek f'qalbi nixtieq nirringrazzjak mulej. Ibqa' f'qalbi mulej. Ibqa' miegħi f'dawn il-ġranet sbieħ li fihom infakru l-birthday tiegħek. Għamel li qalbi tkun dejjem miftuħa u lesta biex tirċevik, kemm permezz tal-Ewkaristija u kif ukoll permezz tal-ħeġġa tiegħi li narak fħut il-bnedmin, b'mod partikolari dawk fil-bżonn. Grazzi Ġesu.